Fit-tieni jum tal-ġuri tiegħu Anders Behring Breivik akkużat li qatel 77 persuna fil-massakru tan-Norveġja f'Lulju li għadda iddefenda l-azzjonijiet tiegħu. Oriġinarjament allokat 30 minuta, Breivik ħad 90 minuta biex jaqra stqarrija li prepara waqt li kien qed jinżamm arrestat. Fi kliemu l-massakru fin-Norveġja kien l-iktar attakk spettakolari u sofistikat fuq l-Ewropa mit-tieni gwerra dinjija l-hawn. Huwa qal li l-qorti li kieku kellu jerġa' jwettaq dan l-attakk jerġa' jwettqu. Skontu dak li jagħmel m'għamlux b'ħażen iżda bl-intenzjoni li jagħmel il-ġid. Ix-xhieda tiegħu se tkun kruċjali biex matul l-10 ġimgħat li ġejjin il-qorti tiddetermina jekk Breivik huwiex mentalment stabbli. Sa dan it-tant wieħed mill-persuni magħżula biex jgħaddi l-ġudizzju fuq Breivik tneħħa mill-ġuri fuq talba tal-prosekuzzjoni u d-difiża wara li sar magħruf li f'Lulju li għadda fuq Facebook huwa qal li Anders Behring Breivik ħaqqu l-pena tal-mewt.